bidu ta' żvilupp interessanti għal pajjiżna. Hekk iddeskriva l-ftehim bejn il-Gvern Malti l-kumpanija Huawei, il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Malta u Ċiniża Morris Mizzi. 7 snin ilu il-Kamra tal-Kummerċ Maltija Ċiniża twaqfet bilan li tattira investiment Ċiniż. Fisser xi ħaġa kbira lina, għax aħna meta stabbilinejna il-Chinese Maltese Chamber of Commerce, kellna f'moħħna mhux biss li ngħinu dawn min jsir sport ta' affarijiet żgħar jew relattiv żgħar u jew kellha min se importa miċ-Ċina, imma aħna kellna f'moħħna nġibu dal-kumpaniji dax taqsam it-teknoloġija u t-telekomunikazzjoni. Li żied ħaġa interessanti hija li they are going to test 5G technologies għal Malta. U jekk il-5G technologies hekk tirnexxi, immaġina il-valur li jista' jkollna aħna wieħed l-ewwel pajjiż li se nużawh il-5G u speċjalment il-gaming. Il-gaming jieħdu verament pjaċir li nisbaqdi fil-gaming għax ikollhom speed tal-aġa fuq l-internet, etc. Ir-rimarka s-serjetà ta' Edward Shen, il-kap eżekuttiv ta' Huawei u l-interess kbir li Shen għandu biex Huawei tuża lil Malta bħala bażi għar-riċerka tagħha. Iħoss li dan il-Memorandum of Understanding fetaħ triq għal iżjed investiment Ċiniż f'pajjiżna. Ħaġa importanti hija li se jħajru wkoll ditti oħra kbar, kumpaniji kbar Ċiniżi biex jiġu Malta, ċek ġew diġà il-Chinese Electric. Ġejja ġew nisperaw li ġew Huawei. Naturalment, dawn ditti kbar bħal dawn, il-Ċiniżi kif jaraw xi ħadd miexi tajjeb bħalhom jgħidu mela dak li sejrin tajjeb ħammorru aħna wkoll. Mizzi jemmen li danu biss il-bidu għall-aqwa żminijiet ta' pajjiżna. Jiena dina ninsib li it could be the opening of a fantastic scenario of Malta. Li Malta tissir is-Singapore tal-Mediterran.